Matul is-sena li għaddiet kien hemm numru rekord ta' ritorn ta' immigranti li waslu Malta b'mod irregolari u mingħajr dokumenti. Dan joħroġ minn tweġiba parlamentari li ta' il-Ministru għall-Intern u s-Sigurtà Nazzjonali Bajrin Kamilleri. Huwa qal li s-sena li għaddiet 448 immigrant irregolari inbagħtu lura pajjiżhom fosthom 40 immigrant minn pajjiżi terzi li marru lura pajjiżhom b'mod volontarju. Il-Ministru qal li dan ir-rekord ta' ripatriazzjonijiet matul is-sena li għaddiet huwa mertu tal-ħidma tal-Pulizija u tat-taqsima tar-ritorn tal-immigranti li ġiet imwaffqa fl-istess sena. Aħna nemmnu illi l-ikbar messaġġ li jista' jwassal Malta bħala pajjiż kontra traffikanti tal-bnedmin u kontra traffikar tal-bnedmin huwa illi dawk li ma ħaqhomx il-protezzjoni ġewwa Malta jinbagħtu lura pajjiżhom, jiġu deportati lura lejn il-pajjiż tal-oriġinu tagħhom. Huwa kompla jgħid li l-vjaġġi ta' ritorn ta' immigranti irregolari lejn pajjiżhom fl-ewwel 9 xhur tas-sena li għaddiet swew ftit anqas minn €9 miljun li minnhom kważi 400,000 euro huma mħallsa mill-Unjoni Ewropea. Intant il-wassiet tal-immigranti regolari f'Malta naqsu b'aktar minn 63% meta mqabbel mas-sena li għaddiet. Ċifri uffiċjali kiseb dan l-istazzjon juru li matul is-sena li għaddiet waslu fix-xtut Maltin 838 immigrant irregolari. Matul l-2020 l-ammont ta' immigranti li żbarkaw f'pajjiżna kien ta' 2281 immigrant. Il-Ministru Kamilleri spjega li dan it-tnaqqis huwa riżultat tal-bidla fil-politika tal-awtoritajiet Maltin sabiex immigranti irregolari li jaslu f'Malta minn pajjiż meqjus bħala sigur qed jinbagħtu minn fih lura pajjiżhom. Meta Malta wriet illi qed tkun serja ħafna f'dan ir-rigward, wassal ukoll biex kellek anke inqas wasliet fejn wieħed jikkumpara il-wasliet tas-sena l-oħra komparati ma' snin ta' qabel, jara li anke l-wasliet matul is-sena l-oħra naqsu b'mod drastiku. U allura tkompli tikkonferma kemm il-politika tagħna il fejn jidħol l-ażil fejn jidħol l-immigrazzjoni nkunu sodi ħafna imma nkunu ġusti tfisser illi qed tagħti l-frott. Matul is-sena li għaddiet l-Italja laqat aktar minn 66,000 immigrant, filwaqt l-Ispanja iddaħħlu aktar minn 43,000 immigrant. L-Organizzazzjoni Internazzjonali tal-Immigranti smat li matul l-2021 l-awtoritajiet Libjani salvaw il-fuq minn 32,000 immigrant irregolari fuq il-baħar.